Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Waqt li għal-bosta Maltin l-Ingilterra fost id-destinazzjonijiet preferuti għal-vaganzi tagħhom, għal madwar 500 u l-eżiż tagħhom din, is-sena l-oħra, fissret vjaġġ mhux mixtieq fi żmien diffiċli u ta' tbatija minħabba kwistjonijiet ta' saħħa. Madankollu, l-istess vjaġġi fissru wkoll tama għalfejn għand il-mart, b'kura speċjalizzata li sal-lum ma tingħatax f'pajjiżna. B'kollox fl-2024 saru 680 vjaġġ minn Maltin li kellhom bżonn kura barra minn xtufna. Fil-fatt, b'kollox fl-2024 il-Gvern ħareġ is-somma ta' kważi 11 miljun euro. Dan wara li l-każ tagħhom ġie riferut għal kura fi sptar barra minn xtufna, ħafna drabi fir-Renju Unit b'użu ta' teknoloġija u interventi speċjalizzati li s'issa għadhom mhux jingħataw f'pajjiżna. It-trattamenti barra l-pajjiż jiġu koordinati minn uffiċċju fl-Isptar Mater Dei li joħsib l-arranġamenti kollha għal pazjenti u l-appuntamenti fiċ-ċentri speċjalizzati fejn jkunu se jingħataw il-kura. Propju dwar dan tkellimna mat-tabib ewlieni tal-Gvern Dr. Clarence Patch. Dawn il-pazjenti wkoll nibbatuhom kemm l-Italja u kif ukoll l-Ingilterra. Issa għandna pereżempju l-Italja nibbatu ħafna pazjenti għat trapjanti tal-fwiet, trapjanti tal-qalb u tal-pulmun, kif ukoll l-Ingilterra nibbatu pazjenti għal dawk li għandhom każijiet ta' mart rari wkoll. Dawn it-trattamenti individwali jiswew eluf kbar ta' flus u li ħafna drabi familji ma jkunux jistgħu jlaħqu mal-ispejjeż u għalhekk il-Gvern jidħol bħala spalla għal dawn il-pazjenti. Noffru mhux biss il-loġistika biex dak il-pazjent imur, imma anki pereżempju il-biljetti tal-ajru u l-akkomodazzjoni fejn ħajjoqogħdu l-pazjent kif ukoll il-membri tal-familja li jakkompanjaw dak il-pazjent. Jiġifieri aħna mhux biss is-servizz li ħajjieħu l-isptar ma il-loġistika kollha li tiġi magħha. Hawn Dr. Patch spjega li l-innovazzjoni fil-qasam mediku qed tiżviluppa b'mod maġġel ħafna f'pajjiżna fejn qed isiru wkoll sforzi biex trattamenti simili jibdew jingħataw f'pajjiżna. Propju għalhekk il-Gvern qed jinvesti f'konsulenti speċjalizzati biex jibdew jaħdmu permanenti fl-Isptar Mater Dei. Aħna għandna ftehim biex inġibu speċjalisti mill-Ingilterra speċjalment biex jaraw il-pazjenti tagħna ġol Isptar Mater Dei, jiġifieri minflok dak il-pis li aħna nitfgħu fuq il-pazjent biex imorru hemm huma jiġu hawnhekk jarawhom fil-clinics u kif ukoll joperawhom hawn ukoll.